Investiment ta' madwar 300,000 euro fit-triq il-Munxar f'Għawdex issarraf fi 3,000 metru kwadru ta' asfalt, 1,000 metru kanali tal-ilma u 500 metru ta' katusi tal-ilma tax-xita. Triq il-Munxar, twila madwar kilometru, tingħaqad ma' numru ta' toroq oħra li l-Ministeru għal Għawdex qed jiffinanzja biex isirilhom asfalt u jittranġaw bilan li jkompli jitjieb il-livell tat-toroq tal-infrastruttura fil-Gżira ta' Tletoliet. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri irringrazzja lil ħaddiema kollha li anki f'dan iż-żmien baqgħu għaddejjin bix-xogħlijiet infrastrutturali fit-toroq biex jassiguraw toroq adegwati u siguri kemm għall-Lawċin kif ukoll għal kull min ġala darba tgħaddi l-pandemija iżur il-Gżira Awċija. Dana qegħdin nagħmluh kif qegħdin nagħmlu madwar Għawdex sabiex il-lantijiet li għandna miftuħin jibdew jingħalqu skont it-time frames u ovvjament inkomplu b'aktar xogħlijiet infrastrutturali madwar Għawdex kollu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.